Ġimgħa biss wara li Robert Abela kien elett bħala mexxej tal-Partit Laburista u maħtur l-erbatax il-Prim Ministru ta' pajjiżna se tittella l-ewwel attività politika tal-Ħadd f'BORMLA b'diskors mill-Prim Ministru stess. L-attività tas-17 ta' Jannar se ssir fl-10:30 ta' filgħodu fi Triq Dom Mintoff f'BORMLA. Il-poplu Malti u Għawdxin huwa mħeġġeġ jattendi u jagħti merħba sabiħa lill-Prim Ministru. Is-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis appella lill-Maltin u l-Għawdxin sabiex jagħtu l-appoġġ lill-Prim Ministru u jkompli jisma' il-vizjoni tiegħu ta' kif se jimxi il-pajjiż. B'hekk aħna l-kol inkomplu nkunu parti minn dan il-vjaġġ ta' kontinwità. Għada ħajkun l-ewwel diskors ta' Dr. Robert Abela bħala Prim Ministru wara li bħallhom ġimgħa huwa ġie maħtur bħala mexxej tal-Partit Laburista. Għal daqstant għada ħajkun qed issir attività kbira tal-massa fejn hemmhekk inħeġġu l dawk kollha li tisegwuna biex jingħaqdu magħna biex jagħtu il-merħba kbira tagħhom lill-Prim Ministru Robert Abela fejn żgur li wara li dil-ġimgħa ġiġa ura d-deċiżjonijiet li beda jieħu ħajatina pjan ta' kif ħajkompli jmexxi dan il-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.